Iktar ma taħseb li inti fil-għoli, aktar is-siġġu tiegħek irid jitbaxxa. Kien b'dawn il-kliem meqjusin l-eks deputat Prim Ministru Louis Grech iddeskriva sitwazzjoni li jinsab fiha l-Prim Ministru mexxej Laburista Robert Abela u l-Gvern Laburista. Dan jum biss wara li l-Partit Laburista nata l-akbar mandat fl-istorja ta' pajjiżna sabiex imexxi lil pajjiżna fil-5 snin li ġejjin. Waqt programm speċjali li xxandar iċ-ċeremonja tal-ġurament tal-Prim Ministru Robert Abela, l-eks deputat Prim Ministru Louis Grech sostna l-importanza tal-umiltà bħala prinċipju ewlieni fit-tmexxija ta' dan il-pajjiż. U inti dak il-ħin iktar ma jkollok il-poter hemmhekk f'dik il-kamera, iktar is-siġġu suppost li jkun baxx, iktar ma jkollok taħseb li inti hu is-siġġu tiegħek iktar irid jitbaxxa. Hemmhekk tibda tifhem propja. U jrid ikollok ukoll ta' sens ironija fuqek innifsek. Fl-isfond tal-maġġoranza storika li nata l-Partit Laburista, Grech tenna l-importanza tal-attenzjoni għan-nies u żamma tas-saqajn mal-art sabiex jiġu evitati elementi ta' arroganza. Dan l-istess sentiment esprimih il-Prim Ministru Robert Abela fl-indirizz tiegħu miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista wara t-tħabbira tar-rebħa tal-Partit Laburista il-ħadd filgħodu. Se ninsisti fuqha din l-umiltà u se nkun jien li mmexxi bl-eżempju. Se ninsisti fuqha wkoll ma' kull min se jkun qed jifforma parti minn din it-tmexxija. Aħna qegħdin hemmhekk għalikom u mhux intom għalina.